Il-bieraħ publikat ir-rapport ta' due diligence li qal ukoll li inti murejx l-istampa kollha lil dan il-panel tal-esperti għaliex ħbejtilhom inti. Il-panel tal-esperti jgħidu fir-rapport illi jiena fil-fatt m'għandi ebda pendenzi hemm ċertifikat maħruġ mill-Kummissarju tat-Taxxi. Il-panel jgħid li din is-saga ħarġet lejn l-aħħar u fl-intervisti inti ħbejt din il-parti. Mad-Dipartiment tat-Taxxa hemm ċertifikat uffiċjali korrett u legali illi jiena m'għandi ebda pendenza. Ħbejtilhom inti? Tat-taxxa. Ħbejtilhom. Hija risposta. Ħbejtilhom inti? Id-deputati tiegħek kienu. Le, mhux qed jimbuttani minn wara, qed jimbuttani minn wara, qed jimbuttani minn wara. Qed jimbuttani minn wara. Id-deputati li kienu mhux nimbuttak. Ma jimbuttajtek. Id-deputati għand il-mistoqsijiet ħad aħrab mill-ġurnalist qed taspira li tkun kap tal-oppożizzjoni inti. Qed taspira li tkun kap tal-oppożizzjoni inti. Qed taħrab mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti? Qed jaspira li jkun kap tal-oppożizzjoni. Ġejna hawnhekk biex insaqsu l-mistoqsijiet. Dr. Grek, id-deputati tiegħek kienu jafu li inti għamilt snin tevadi t-taxxa? Kif diġà qedtlek iċ-ċertifikat tat-taxxa juri biċ-ċar li m'għandi ebda. Deputati tiegħek ħbejtilhom ukoll? Nifhem li m'intomx qed tieħdu pjaċir li għandi ċertifikat. Qed nagħmilek mistoqsijiet ċari, qed taħrabhom, qed taħrab il-mistoqsijiet. Hemm min xtaq li dan iċ-ċertifikat saħansitra jitneħħa. Qed taspira li tkun kap tal-oppożizzjoni qed tibqa' taħrab mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Pendenza wieġibtek. Min fejn ħallastom l-vattu t-taxxa? Spiegajt, grazzi.